Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Kull min m'għandux tal-linja kard jista' japplika għal dan id-dokument b'xejn sal-aħħar ta' frar u jibda jgawdi minn trasport pubbliku bla ħlas. Dan wara taħdidiet mal-operatur ta' trasport pubbliku li r-riżultat tagħhom ġie deċiż biex tingħata eżenzjoni tal-miżata amministrattiva lil kull min japplika għal tal-linja kard sal-aħħar tax-xahar id-dieħel. Fi-stqarrija l-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura qal li dan il-pass jingħaqad ma' sensiela ta' deċiżjonijiet strateġiċi li huma kollha mirati biex ikun inċentivat dejjem aktar l-użu ta' trasport pubbliku u alternattiv. F'Ottubru ta' sentejn ilu il-Gvern beda jagħti s-servizz ta' trasport pubbliku bil-karozzi tal-linja b'xejn lil kulħadd. Dakinhar Malta kienet saret it-tieni pajjiż fl-Ewropa bit-trasport pubbliku b'xejn. B'din id-deċiżjoni beda jintuża ħafna aktar it-trasport pubbliku. Fil-fatt, is-sena l-oħra rekords ta' aktar minn 67 miljun persuna użaw is-servizz tal-karozzi tal-linja, filwaqt li s-sena ta' qabel kien hemm kważi 50 miljun passiġġier li juża l-karozzi tal-linja. Mit-tnejn li għadda il-Gvern beda jagħti wkoll bl-ħlas is-servizz ta' trasport bil-feri fil-Port il-Kbir u l-użu tal-lift fil-Belt Valletta. Fl-istqarrija l-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet semmat sodisfazzjon għal mod kif imxew id-diskussjonijiet mal-operatur privat u ħeġġeġ aktar nies jagħmlu użu minn dan is-servizz b'xejn matul is-sena kollha.